Wara kull personaġġ magħruf ikun hemm kultura sħiħa ta' appoġġ, anke meta l-mixja tagħhom tkun għattela. Carmen Micallef Buħaġar kienet ta' appoġġ kbir lil Dunkarm u ta' sosten lil memorja tiegħu bħalma naraw f'din ir-rokna. Għal min jiftakara, Carmen Micallef Buħaġar kienet mara dħulija, sinjorili, ta' qalb kbira, ġeneruża u fuq kollox patriottika. Kienet dejjem lesta tisimek u ikolla risposta mal-ewwel għalik. Twildet u trabbiet fl-Ixandra, l-Eġittu, ma' ħuta, ma' żewġ ħuta Pina u Giovanna, ma' missiera Toni. Hemmhekk ħadmet bħala infermiera. Issa kemm imbagħad inqalet ir-rivoluzzjoni ta' Ġamal Nasser li f'dik ir-rivoluzzjoni ried jinnazzjonalizza il-Kanal ta' Suez. U il-barranin kellhom jitkeċċew, kien hemm ordni biex il-barranin jitilqu. Dawk li twildu Malta setgħu jiġu hawnhekk, però dawk li ma kienux twildu hawn ridu jsibu post ieħor għalkemm. U Carmen u l-familja tagħha sabu refuġju l-Ingilterra. Hemmhekk ħadmet ukoll fil-exchange postali fejn minħabba li kienet taf il-lingwi, kienu jafu l-lingwi, kienet taf it-Taljan, l-Ingliż, l-Arbi, il-Franċiż. Allura kienet il-persuna ideali biex fit-telefonija. Il-imħabba tagħha għal Malti bdiet bis-saħħa ta' Ivo Muscat Zoppardi li ġie Ben José Muscat Zoppardi u Tony Said li kien jgħix Port Said. U kien jiġi minna u dawna kellhom ix-xirka għal qari Malti. U bis-saħħa hekk li skopriet il-letteratura Maltija biex ngħidu hekk, qabel propjament il-letteratura Franċiża li l-aktar li kienet tħobb taqra. Biss imbagħad darba minnhom rat ktieb fidejn Ivo u qaltlu dak x'inhu, alla dak ktieb ta' Dunkarm. U l-ewwel poeżija li qrala warda li ta' ġrajieta u minn dakinhar, minn dak il-ħin, bdiet din l-imħabba straordinarja għal Malta u għal poeta nazzjonali b'mod partikolari. Carmen bdiet korrespondenza twila ma' Dunkarm, bdiet mill-1940 u baqgħet sejra sa mewtu sal-1961. Qatt ma ltaqat miegħu wiċċ imbuċċ għalkemm ix-xewqa tagħha żgur kienet li xi darba tiltaqa' miegħu, imma fil-verità qatt ma kellha l-opportunità li tiġi Malta u tiltaqa' miegħu. Wara li miet imbagħad bdiet iżżur Malta b'mod regolari u naħseb li rat Londra kif inhi u t-tifkiriet li jagħmlu l-lapidi u l-monumenti u ħasset li hawn Malta u nuqqas kbir minn f'da sens. U bdiet tieħu ħsieb b'mod ġenerus ħafna minn flusa, tqiegħed u twaħħal lapidi fġieħu, ġifieri ma' Malta ssib fejn twieled, lapida fejn twieled. Ħażebbuġ naturalment. Il-lapida fejn miet, il-Blue Sisters, l-isptar tal-Blue Sisters, dak li kien magħruf bħala Blue Sisters. Il-Belt, triq li Fran fejn għex dawk is-snin waħdu u bata dik is-solitudni kollha, imma hemmhekk inkitbu jgħidulna l-aqwa xogħlijiet tiegħu. Ħadet ħsieb dik li kienet magħrufa bħala l-Kamra ta' Dunkarm. Illum nafuha bħala l-ispazju tal-Poeta Nazzjonali fil-Mużew tal-Katedral. Ġifieri ridet tiġbor dawn it-tifkiriet kollha u żomm il-memorja tiegħu ħajja b'dan il-mod. Saħansitra anke min miss miegħu ftakret fih, ħanati eżempju. Jekk Giuseppe Bonnici ħaħsib jippubblika il-poeżiji ta' Dunkarm f'dak li magħrufin bħala 3 kotba tal-għana, mela tsib lil Carmen tieħu ħsieb twaħħal mhux lapida waħda, imma waħlet lapida li tfakkar it-twaqqif tal-Għaqda tal-Malti u twaħlet fil-biblioteka tal-Università. Lapida oħra fejn għex Giuseppe Bonnici f'Taslima. Iġveri anki għal min rikonoxxa UN
fil-pubbliċità ta' Dunkarm ħadet ssib tagħmilha wkoll. Apparti wkoll li rat kif għamlet u bl-għajnuna tal-Professor Oliver Friġġieri ġabret ix-xogħlijiet kollha ta' Dunkarm fl-edizzjoni ta' Oliver Friġġieri l-Poeżiji Miġbura. Biex issaħħaħ it-tifkira tal-Poeta Nazzjonali, Carmen saħansitra ħadet ħsieb twaqqaf fondazzjoni f'isima magħrufa bħala l-Fondazzjoni Carmen Micallef Bohaġar. U fix-xahar ta' Ottubru, appuntu fid-data ta' bejn id-data tal-mewtu ta' twelid tiegħu, issir din il-konferenza li fiha insibu studju li jiffoka fuq aspett f'Dunkarm. Riċentament saret waħda fuq l-aspett ta' proża ta' Dunkarm. B'dan il-mod ġifieri naraw lil Carmen Micallef Bohaġar tħobb lil Malta, patriotta f'dan is-sens, hemm dan in-nazzjonaliżmu li hi kienet tara li Malta ma tapprezzax biżżejjed lilha nnifisha, kienet iċċanfarna fuqha din, li ma napprezzawx biżżejjed lil pajjiżna u lill-letteratura tagħna u lill-patriotti tagħna. Saħansitra anki għamlet twaħlet ukoll lapida f'dak li ngħidulu l-Atriju Vassalli fl-Università ta' Malta. Xogħla wkoll dik il-lapida fejn hemm il-monument ta' Vassalli. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.